Il-kwistjoni tal-SMS li kien kruċjali biex splodiet il-bomba li tpoġġiet mal-karozza tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia tinsab fiċ-ċentru ta' smieħ li kien hemm fil-qorti fejn komplit il-kumpilazzjoni marbuta ma' dan id-delitt. Fil-fatt, il-ħamis xed l-espert tal-IT Martin Bajjada. Fil-qorti ħareġ kif dan l-SMS ma setax jiġi mibgħut lil telefon ċellulari ieħor iżda lil apparat speċifiku. Fil-fatt kien stabbilit li wieħed mid-devices kien GPS fil-waqt li l-ieħor kien tal-għamla Nokia. Meta ġew investigati s-SIM cards tagħhom, instab li dawn kienu ntużaw darbtejn oħra f'Jannar u f'Awwissu minn barra dakinhar tal-esplużjoni f'Ottubru. Intqal ukoll li l-apparati li ntuża qatt ma ġie użat aktar wara d-delitt. Biex l-espert tal-IT wasal għal dawn il-konklużjonijiet kellu janalizza eluf ta' call logs għalkemm kienu biss żewġ numri li spikkaw fil-ħin tal-esplużjoni. Il-każ qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit u se jkompli fit-12 ta' April li ġej. It-tliet persuni akkużati bil-qtil ta' Caruana Galizia huma Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu, Jorge De Giorgio iċ-Ċiniż u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu.